Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħarab milli wieġeb dwar il-fatt li Gvern Laburista kien wieħed sptar ġenerali ġdid f'Għawdex u minflok l-Awċin għadhom jenqdew bi sptar mibni fis-sittinijiet. Dan kif waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat, ix-Shadow Minister għal-Għawdex Chris Said insista illi 13-il sen ilu Gvern Laburista wieħed li sejbni sptar ta' 400 sodda. U minflok taw il-miljuni ta' euro lil barranin illi ħarbu bihom u mamlu assolutament xejn. Supposta 10 snin ilu kien lest l-isptar il-ġdid b'400 sodda. Mur illum l-istess sptar li bena Gvern Nazzjonalista fl-aħħar tas-sittinijiet għatem illum. Għaliex? Għax wedu taw il-flus lil barranin, ħarbu bil-flus il-barranin u ma wetqu xejn. Torta min irid jarfa' din ir-responsabilità? Gvern Laburista. Chris Said insista li Gvern Nazzjonalista dejjem hemmen f'Għawdex u l-Awċin u saħaq fuq il-kunċett ta' Għawdex bħala gżira reġjun imnaqxa fil-Kostituzzjoni bil-għan illi l-Awċin ikunu jistgħu jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom infushom. Gvern Nazzjonalista dejjem hemmen fir-reġjonalità ta' Għawdex. Fis-sittinijiet waqqaf il-Kunsill Ċiviku, fid-9 snin 10 snin li għamel il-Kunsill Ċiviku bliġi, ix-xogħol li sar f'Għawdex. Il-Gvern Nazzjonalista fis-87 waqqaf il-Ministeru għal Għawdex. Issa wasal li namlu l-pass li jmiss fejn tidħol il-governanza ta' Għawdex, il-Kunsill Reġjonali elett mill-Awċin b'poteri eżekuttivi u bil-finanzi adekwati biex id-deċiżjonijiet li joqtu l-Awċin jittieħdu f'Għawdex stess. U insista fuq il-bżonn li l-edukazzjoni f'Għawdex tissaħħaħ hekk kif stqarr li l-Gvern Nazzjonalista dejjem ħadem sabiex itejjeb il-kundizzjonijiet tal-istudenti filwaqt li spjega kif Gvern Laburista ilu snin wieħed u ma jwettaqx f'dan il-qasam partikolarment fejn għandha x'taqsam edukazzjoni terzjarja. Kollok il-possibilità li tkompli l-istudju tiegħek Għawdex. Dik it-tip ta' ħolma. Dik il-ħolma. Dik il-tip ta' ħolma hija xi ħaġa il-vot impossibbli. Il-ħolma tanton ta' bone kienet dik meta bħala Ministru għal Għawdex insista u infetaħ iċ-ċentru tal-Università ta' Għawdex. Iva Marja Santa, iċ-ċentru tal-Università ta' Għawdex kellu jsir extension tiegħu. Ilu xell-form 9 snin. Chris Said tkellem ukoll dwar il-kwistjoni li l-korpi kostitwiti Awċin qed jinsistu fuqha ċew il-fatt li diversi ħaddiema Awċin qed jażlu li jmorru mal-Gvern milli mal-privat b'Said jisħaq li dan qiegħed isir għaliex f'Għawdex m'hemmx titjib fil-pagi u kundizzjonijiet ta' xogħol punti illi Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qiegħed itejjeb. Għalfejn f'Malta nies li jkunu mal-Gvern jitilqu biex imorru mal-privat, mentri f'Għawdex nies li jkunu mal-privat jitilqu biex imorru mal-Gvern. Għaliex? Il-pagi, il-kundizzjonijiet tax-xogħol. M'hemmx dubju. U fil-waqt li l-Gvern Laburista ilu jwiet mitjar għal dawn l-aħħar 13-il sena rigward il-konnettività insista li Alla Ħares ma kienx Gvern Nazzjonalista li bena 3 vapuri. Alla Ħares m'hemmx dawk it-3 vapuri. Sfortunatament dan il-Gvern fit-3 leġislaturi fi kważi 14-il sena kien hemm bżonn ir-raba' vapur, anzi hemm bżonn il-5 vapur. X'għamel fejn tidħol il-konnettività? Qabbiena bin-Nikolaus. Second trend ta' second trend. Finalment huwa spjega l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-qasam ċew bżonn ta' 5 vapuri kif ukoll vapur tal-merkanzija li ma' servizz kien twaqqaf minn Gvern Laburista bil-konsegwenza li issa ilna mingħajru għal dawn l-aħħar 10 snin. Dakinhar qalulna kien hemm Ministru Anton Refolo, kien qalulna dan se jsir għal 6 xhur, fi żmien 6 xhur da s-servizz se jerġa' jibda. Għaddew 10 snin, 9 snin, 10 snin. Is-servizz tal-merkanzija għadu mhux qiegħed hemm bil-konsegwenza li t-trakkijiet kollha jridu jitelgħu mill-ċirkew għaċ-ċentru ta' Malta.